Grammi u miġub lilkom b'xewqa tajba ta' SMS Insurance u Duracell. Sur Brian, dal-għodu ġew tnej ifittxuk u għet minnom għalli kimmijak l-skola. Galantome, stennik ftit u mbagħad wara li tajtu l-bukket tal-fjuri telaq jiġri l-barra. U biex ngħidlek tant ħawadni li nsejt nżomlu flus. Biex ħawdek dor. U għax ġima l-boyfriend. Beda jgħidli l-bukket li ħaj jixtri għal-boyfriend liħor biex taxjaqa mizzewweċ mill-istajt nifhem u jinnaf. Kollu sew, Doris. Tinkwetax. Kollu sew. Tara, ċar, ma tlekx jilli ġralu xi ħaġa. madux kif qallek li ma ġralu xejn? Umur u mir-raqda li għandek, ara vera ċassat bil-berra int. Ejja ħankomplu. Iva, ma x'nista' nagħmel jien ngħid? Irrid nadotta dan. Mendi, Iwa dik l-unika tama li għanna dan, please. tafx qed tajt, taħseb li dawn huma affarijiet ta' ċajtajt. Ma nafx, taqbad u tadotta tarbija ta' ħaddieħor, hekk qed tajt u wara kollox l-ispiża jolja wisq ukoll. Di mhix xi ħaġa li tfaqqas u bajk hekk taqbad u tiġi, u wara kollox aħna ma naffordjawix laqqas. Ma jinteressanix mill-flus. Qed tara fejn jiġri moħħok int fil-flus. Dawk jiġu minn hemm u minn hawn. Forsi nsibi xi ħadd biex jgħinha. U tajt ċuċati Mendi, xiex ħassib il xi ħadd tgħidlu isma' tini l-flus ħana dotta tarbija. Jista' jkun hemm. Xiex, x'inti tajt? X'inti tajt biha? Hello, Jane. Minix diħla xogħol illum. Ma nistax inkellmek bħalissa. Ciao, ciao. Imma li xed tagħmel hekk għajt. Għax int kattiva tiegħek innifsek għalek. Ma toffirrit taqla qalbi biex toħsib saħtek. Min taħseb li qed titmejjer qalbi? Min? Meta ħaddaħħala frasek li saħtek hija importanti l-ewwel santu ħaġa għalik. U ħadd iżjed. Iva ma mhux mirjed dimortant it-tabib. Żgur, u ma rridniex niġu miegħek. Għandek rasek ibsa żonqor. Imma trattaba jkollok taf. Issa trattaba jkollok. Alla, iva, żomm, ejja bil-qeda, ejja ħanajdlek ix għalli, ejja. U tgħid mhux se nemnek, kemm se tum titħabbija. Fl-aħħar nitgħallem jien ta'. Qed tara li x'ma ngħidlek xejn, qed tara x'pandemonju qlajt. Mela murara kemm hemm affarijiet iżjed li m'intix tgħidli. Ma rridx nisma' jekk tittiġi ejja. Iva stenna. Din it-tifla tas-sur Brian kombinazzjoni. Iva, Tafu x'rubel? le ma nafux qatt ma tqajt miegħu, ma nix li nkellmu fuq xi ħaġa. Ma tinkellmu darb'oħra. Nannu ħudinna l-trazzi l-Doris. U issa mhux ġaħatlek xi jelfwiet illum. Ara jiena wkoll kif spiċċajt, sirt qisni l-fotografu tagħha. Tix noħoddu lek jien. Ok. Tuni b-bissima. Ara kemm ġejt sabiħa, hej. Tajjeb, Jim. Hekk trid intux, toqgħod tippoża ritratti. Tafa li x'tagħmel hekk din biex meta ma mbagħad tiftħilha il-Facebook tpoġġihom kollha hemm. Imma l-mobile tiegħi isbaħ minn dak, ta' Tgħid mhux hekk. tgħid mhux hekk xejn. Tix neħdu ritratt ħanara. Kollox sew. Mela, aħna tnejn flimkien. Mela, bissima. Ara kemm ġi sabiħara. Iva vera kemm ċar. Ux. U hekk għandi bżonnan. U issa jekk trid tgħid il-missierek mhux lili. Dak kien jonqos għallum tara dak il-mobile. Lesti, ħajret. Tfalu ma. Mbagħad għandi ħaġa jien meta nara tfal daqshekk tħolin, insir bħalhom.
Bonġu, Bonġi, Sur Brian. bonġu. Intom kolossew? Aw, ħadida, Brian. Għadu ċempilli Pawlu għalli li sqalija kolossew u kol. Daddy, Aw, għalli. Għadet bela għalux. Mux tal-li. Ja, tajtu xi battikata l-nannu, jien? U lex battikata. Imma l-lum ġu wieħed raġel u taftit tal-konfidenza u din dak li tkun qed tistenna xi tajt. Bilħa, u dan ir-raġel qal li jrid ikellmek fuq xi biċċart li għandek inti. Art. Ma fimtux ta' xina ma nifimx, ma qal li għandu jerġa' jiġi biex ikellmek. Tex kemm kien jidher minn dan ħanejlek. U tittaraħ jiċċaċra mat-tifla. Vera, veru tħubli. Isma' Sur Brian, jekk tkun tistaqdiħax veru jidher li hu raġel sew miskin. U kif kien dar raġel forsi nafu? U ma jafekx qal. Ifimni, raġel ta' mezza età, libes polit, għallu xaru ftit ħafif u iħobb iżommu twil fuq il-naħa ta' wara. Dak li stajt ninnota jien fuqu. Skużaw. Pa, Allura x'ma taqbadx tmur sant it-tabib u tajlu x'qed tħoss. Mbagħad immux. Isma' ħax tgħidlek. Basta toqgħod teqret u timli li rasi, bad umur ħateħlisa u sserraħ rasek ġewja ħasra. U mhux dejjem inħossha. Naħseb qed nifissa. Tanti li nisma' fuq dik u fuq l-oħra. U tisma' u tibqa' ma trix tmur. Ara, għamel appuntament. X'in niġi mix-xogħol imorru flimkien. X'jista' mhux jgħidlek ġejta xejn, għax kellna 12 euros. U issa nara. Forsi mbagħad naqbas qabża. Imma imi ġuwa? Le, għalmenu safajna fjen. Imma wkoll tgħid li mhux tagħti casa u li mhux dejjem tħossa u li qed tiffissa, imbagħad nidħol fil-kamra tal-banju għall-arrieda ġej u nsibu d-baba su teftef sidera hemm biex tiċċekkja. Issa ġaħdilha, illum kif immur id-dar naqbad inkaxkara miegħi għal-għadu. Ara, ħanċappilla ħanaram l-ċappuntament. U inti rsisti taħ morru. Fejn? Mhux għand it-tabib. Tgħidlix li hemm il-ċappuntament ta'. Iwa ġuwa jaħasna rruħ minn għandek mejjed. Ejja ħammorru ħanaħilsuha darba dejjem di, għax ma nifraħx narak it-teftu f'sidrek iktar. Mort. Mort? U ma titkellimx? Iwa, ejja niklu l-ewwel. Inti kemm ilek li wasalt? Nilħaq ngħidlek. Madonna, int veru bla detta. Taf kemm ninkwieta? okej ma kollox sew. U iva, għalli jekk nibqa' nħossa sa xahar ieħor nerġa' mmuru. Imma nfistak, mezz feqed ħossi. Le, mhux għalhekk mort biex jinvestani xkun. Għax dawn it-tobba ma nafx. L-ewwel jgħidulek li m'hemm xejn, ma tnaħħi jirriżulta li jkun hemm. Madonna santisma ndem l-istess, mela l-ewwel ġennitni biex immur nagħmel il-vista u issa x'mod ħad toqgħod tiddubita. L-ewwel darba li tmur niġi miegħek. M'għandekx għalfejn, forsi ma nibqax inħossa ma jkollix għalfejn immur. Le, laqallek biex tmur, mur. Stajt evitajti li di triq, Brian. Jekk bħan battajt inti t-dinja d-dun miħaj, sinjal li jekk għandu jkun u jekk għandu jisir. Il-familja m'għandix taqsam George. Naf, Brian, imma ma tantx tajt li jasla.
Xi kultant ikolli nagħmel dak li ma rridx. Taħseb illi kien gostu pjaċir tiegħi li noqgħod ninqala u niġi l-ħanut? Xi trid George? Minti se tiskuża ruħek. X'nagħmel? Tiskuża ruħek tal-li qlajtni. Ma mil xejn, ġejt għax rittint. Għandek il-kaċ tkompli tisfida, ma tiqaf qatt tissorprendini. Għall-aħħar darba Brian ħanajdlek bħal nies, għajdli sorry sabiħ. Sorry, Sur George. Sorry tal-li lajtek għal xejn. Bravu, qed tara kemm tobdi meta trid, hekk għandu jkun. Dak li ngħidlek għandek tagħmlu mingħajr nek u kollox jimxi ħarir. Sa Brian, jenna fil-li kultant titlas għallija biex ġib ix-xogħol jew inkella tella xi ħbieb tiegħek. Id-darba għandi bżonnok titla' ent waħdek għax għamilt kuntatt ġdid u nixtieqek tiltaqa' miegħu. Issa sqallija wkoll. Ja Brian, m'għandix tkun problema għalik, sqallija tlajt kemm il-darba u skuża ma la jiġġibilha l-mara. Taf x'in il-problema, George? Taf ma li ma tibta nies qed iġġenni niltaqa' kull darba. Nis normali, Brian. Anzi jint bil-ħanut. Tintaqa' ma' kull tip ta' nies. Ma daw differenti, George. Daw, anki nersaq lejhom jaqbadni l-bard. Brian, kull persuna għalik tista' tkun klient jew klijenta prospettiva. Qatt m'għandek tiġġudika. U mbagħad int. Ma tal-ħanut jaraw strambax qatt ma tlajt jien. Min l-kunjatu? Le l-oħrajn. Ħelu l-kunjatu ta' gustajtu. Is-soltu dejjem nibgħat il-lavranz għalija qatt ma mmur jien. Brian, ara kif ħa toħroġ minna inti l-affari. Jien laqgħat kont counselor u laqqas beħsibni nkun għax kif jien qiegħed tajjeb. Issa tlaq lil barra x'għandix nagħmel. Nerġa' nkellmek tisma' minn għandi. Kollu sew, Sur George. Nisma' minn għandek mela. Kbira din id-dar. Mux ħażin Iva, darba d ġejt lawn jienta, mamrab kollox Alla jbierek. U l-ispejjeż ma jaqtaw xejn Brian imma ta'. Nista' nimmaġina hux. Wing! Ħanini kif int? Qegħdin hawn mhux ħażin hux. Dan Brian, ir-raġel tiegħi. Għandi pjaċir. Għandi pjaċir jien ukoll. Issa nlaqakom ma' raġel tiegħi, Jekk jiġi. Jekk jiġi, irid jiġi l-fundatur ewlieni mhux hekk. Ommi, Ingrid, taf x'eċitament għandi. Ma nistax nemmel li wasalna sew, taf kemm inna naħdmu. Kollox jasal Sandra hux. Ara liħor kif jagħmel, hekk għamel taf forsi għadrink fuqi u nagħmel xi ġew il-lejla. Ħallini san daqs kif jien eċitat bħalissa isni tifel żgħir. Daqqas tista' nemmel li wasalna sew. Ħanlaqek ma' waħda mill-volontarja tagħna Ingrid. Għandi pjaċir. Raġel tiegħi George. Tantiħor. U raġel tagħha Brian. Brian? Insomma, ħelwin u s-setfalux. Hija li iktar meta jaqbdu jagħtu f'xulxin. U kum għandhom xminet li? Kbir għandha 10 snin issa, u żejl ġandu 7, Alla jbierek. Jikbru. Mhux sinjal tajjeb ta' dak biex inkun għatlek. Nikbru aħna magħhom ukoll. Tagħna diġà għandu 25, Mela, fettillu jitlaqlem, hej, jitimur jistudja barra. X'qed jagħmel sabiħ mela? Applika l-scholarship u aċċettaw, qed jistudja management l-Ingilterra. Mhux tajjeb jew? Iva, ma tħossawx, fil-li jkunu madjulek il-ħin kollu, ma f'daqqa waħda jisparixxu. Ara xejn ma ngħidilkom, timent li għadhom żgħar gawduhom u wożżuhom lit-tfal. U sejbna Brian allura, x'tagħmel sabiħ int?
Għax insejt ngħidlek, dawk il-pjanti li hemm ġewwa rajthom. Iviva, rajt xi ħaġa minn taħt il-għajn. Xogħol Brian dak. Sponsorjana xi pjanti u eventwalment sejtina xi fondi wkoll għax Brian għandu negozju tal-fjuri. Ma tlekx qabel ħarġet li minn moħħi għax ma tant kemm kollox ġara fl-aħħar minuta taf kif dal-ġen li kellna. U dispjaċini għatlu jien flok għatlu int Brian, imma kif jiena knowing mija aħjar ngħidlek għax imbagħad ninsa. Ma jimpurtax. Xi ngħidlek Brian, li hemm minn fina diġà biżejjed taħseb wara li setejna wkoll fil-fondi. Grazzi. Ta' xej, Sur George. Sur George? Iswar il-belt qegħdin Brian, ħallik bis-Sur George ta' ejja. U kemm ilek bil-ħanut allura? Inta okej, Braj? Iviva. Madwar 10 snin issa. Proset. U jinteressaw bil-ġonna u hekk? Waj, ma mhux ovvja, George. Ovvja għaliex qalbi le mhux ovvja. Daqs kemm naf nies li għandhom business u li ma jkunx għal-ħaddiema tagħhom mhumiex kapaċi jmexxu. Ma skużi allura għalfejn jiftħu l-ħanut. Jew jirtuh ma xi ħadd tal-familja jew inkella jiftħuh sempliċement biex jagħmlu flus. Ma Brian naqtaw bniedem ħabbriki. Il-ħanut dejjem pupilla jkun iridu. Il-klijenti servizz tajjeb ikunu jridu u kważi illum il-ġurnata li ttihom servizz tajjeb mhuwiex biżejjed. Tkun lest li ttihom aktar, akkost li tissallab int. Skużawni kemm imur daqsxejn sal-batru. Ara Sur Brian, x'għabek law, Sur Brian? Skużani, ma nafekx. Skużani inti tfixkiltek ma' ħaddieħor. Wara li jatlu bismu, ġiviri jatlu tfixkiltu ma' ħaddieħor. U issa ċens, hekk ġeni f'moħħi. Għamel f'moħħok ignorant. ġara? ċej. Okay. Isek drajtu l-Sur George hux? F'liema sens? Drajtu. Ifhem, illi naħdem hemm sena issa. Tidher tibżax. X'qed tipprova tgħid dan, ħatoqgħod kollox nofs kliem. Għamilt mistoqsija, jew laqas nistaqsi ma nista' issa. Mistoqsijiet fil-vojt le tistaqsinix. Imma dik it-tiċrita mhux fil-vojt kienet, X'qed tipprova tinsinwa? Jew li drajtu l-Sur George, drajtu. Ejja dan aqlaħħa kompli, toqgħodx iddur mal-lewża. Sa fejn naf jien ċar daqs il-kristall kont. Kollu sew Mendi. Hawn aħna George. U s-Sur Daniel. Raj George. Minni qasna bħalissa. Għandi ħafna taħlit ta' emozzjonijiet, eċitat ħafna. Isni tifel żgħir sejjer l-iskola l-ewwel darba. Tidru li għamiltu xogħol mhux ħażin hawn. Il-mara tiegħi kollox qiegħa titħsieb. Jien sempliċement niffirma ċekkijiet. Kon ġenerus ħafna mill-lider. Prosit. Jiena qasna f'ma ngħinx il dak li jkun meta nista. Minn dejjem hekk kont, minn mindu kont żgħir. Dejjem kont ngħid li nixtieq illi meta nikber insir sinjur kbir, ħalli bekk inkun nista' ngħin il-ħadd ieħor bil-karità. U ġitek tajba mid-dera. Ngħidu kif inhi. Hemm min nagħmel karità miegħi wkoll ta' nibdew minn di l-ewwel waħda. Mhux huwa hija George, mnalla tkun int għalija. Veru Daniel ta' ġieli l-offiċċju waħda tmexxih daqskemm inkun inħabbat meetings u x'naf jien. Xogħol inkun qed nagħmel, George. Veru xogħolok tkun qed tagħmel, imma xogħolok tagħmlu sew, tagħmlu bil-qalb u mingħajr tqanżieħ. Daniel, għadek ma tafx kemm bniedem fortunat. Ibżali għalija, Ħalli fidi. Oj, aħna x'aħna nagħmlu għaw, U ejja nana nispiċċaw dil-logħba. Mela issa ħilli noqogħdu nilagħbu, ejja jaħmuru nordu. U dix logħba li qed tilagħbi.
Għallifni nan. Jien, għad bis missejtek? Kont kważi wasatla fil-5. Fuq bist il-ħin li titla fis-sodda wkoll. Ejja, jammuru nordu. Ejsa, u tuhom li daw ta' in-nanna ġedaħlet. Biex jgħidulhom daw? Tablets. Tablets. Tablets pilloli ta'. Tajba din nan, l-ammur l-iskola nejdilu. Ejva, titħaq minn nannu, entu. Nannu. Aw. Ejdinna s-storja tal-Pepu. Ta' skur. L-ewel toq titħaq bija jent, u batrina nejlek storja. U eja, please. Ullu sew, najdilkom storja. Emissa, jena tal-la Pepu spiċċaw li ta'. U eja nanint għat ma jispiċċawlek. Ivvintanna wahda. Ivvintalkom wahda? Tajjeb. Isma, dik tar-rota. Għattettilkom? Leta. Tajjeb mela, ejju fis-sodda u najdilkom. Ġilina u Mendi lanqas nejfu niklu bl-istress li konna l-uffiċju. Ma tantx konna ċans. Jien dak iċ-ċans dejjem insibu jkun xejn ikun. Ħalli għalik, ja? Min qed jitkellem. Allura, x'kemm ilkom iż-żewġin? Sentej u kemm? Sentejn, 4 xhur u 15 il-ġurnata. Ejsa, ej, x'inhi organizzata, ara ma jfettillek x'tinsa xi anniversarju sieħbi. U intom kemm ilkom? Għandna 5 snin, xi ġimgħa ilu. Proset. Jgħaddi żmien. U kif? Il-lanqas naf kif għaddew sentejn minn fuqna. Jien il-ġurnata tix laqas li temmen kif għaddiet. Kont ħammut bl-eċitament. Kulħadd teħres lejna, speċjalment fil-klisja. Waj, ma kemm se taġġibhom. Issa mhux daqt jibdew iħarsulek lejn mara n-nies. Tassew, laqwa li ma jħarsux lejja. Għalfej, mela se tagħmel xi makeover jew. Le, għax pregnant. Iva, kienet qalt li Mendi bil-ħaq, kont insejt, skużawni. Nawguralkom, it-tnejn li intom minn qalbi. Thanks, iġri jasal għandi 700 sena issa. Nista' nimmaġina. Diġà bdejna nixtru xi affarijiet bil-les tara. Propjament xajn iktar mill-li biżejjed, iż-żaldetta li biex ta' tiftit ċans. Għadaqqas tidher li kien għalija ġextrat il-libsa tal-mamudija, kemm tħobb ta' ġel Marilli. Kollox bil-mod ħaġa ħaġux. Għax bl-eċitament nibda nixtri kull ma nara qudiem għajnejja. Mbagħad fuq li sem, ejdilhom mhux minn laqqas temminni kemm niġġieldu. Ejdli, qas il-Parlament ma jġildu daqsna. Għax dal-profs, jekk il-baby tkun gel, irid isemmiha Ġaċinta. Naħseb se jitkellem il-Ministru. Ġid u ġid kbir. U dan il-ġid li qed nara qudiem għajnejja llum perswas li se jkun ta' impatt pożittiv għal dan il-pajjiż. Impatt pożittiv mhux biss għax ħanejnu single mothers li hawn fil-bżonn, imma għaliex ħanrawmu kuxjenza u sa nbidlu il-mentalità. Mela darba minnhom dal-imbierek la Pepu fettillu li rrid jixtri rota. U x'taħsbu li jagħmel mal-lixtra? Marda u rabija. Bravu. Imma dan miskin għax da jsibhom ukoll ta' kif ħareġ bir-rota taqsamlu waħda mara xieħa bħal nanna. U tajjara. U hemm tittara xi frattarija. Karozzi weqfin, nies bdew jinġabru. Ġew il-pulizija u anke ġiet l-ambulanza u dritt għall-isptar. Reħ xi ħossa. Onorevoli, bil-kemm se ngħaddi minn dak il-bib daqskemm neffaħtni. Niksu blabra trid. Taħħa ċensa. Għaddaqs illum ma kont naf kemm tfisser il-kelma perseveranza. Bibin maluqin sibna bosta tul dan il-vjaġġ. Biss missieri kien jgħidli jekk inti temmem f'xi ħaġa, webbes rasek u wibqa' miexi. U fil-fatt dik il-perseveranza li twebbes rasek għal raġuni partikolari. Int fim xi ħaġa? Jien dejjem hekk imxejt, u dan il-każ mhuwiex eċċezzjoni. Jien u l-maħbuba Anġlu tiegħi, Sandra, erbaħna tellieqa, waħda wara l-oħra. Il-mazza. Tajta ħafna xogħol miskina.
Imma jien dejjem ħassejt li milli għandi rrid nagħti. U kif qal tajjeb il-Ministru, din hija problema li ilha teżisti iżda li s-soċjetà dejjem titfaħħa taħt it-tapit. Mhux jien. Jien iddedikajtu lest li niddedika kemm hemm bżonn ħin u fondi biex is-single mothers ġenwini jingħataw l-għajnuna li tiġirqilhom. Anke l-qudiem lest li nespandu u nagħmlu affarijiet oħra. Iżda li tilgħu tarġa, nimxu pass pass. Illum ninsabu għaw, grazzi għal mara tiegħi Sandra. Ma nistax ma nsemmix ukoll liż-żewġ segretarji tiegħi, Lorna u Mandy, li kienu ta' spalla għalija tul dan iż-żmien kollu. Qed nara wkoll xi volontira fostkom li għattajtu ħafna ħin għal din il-kawża ġusta. Qed nara l-Bridget, għaw Kylie, u hemm Ingrid ukoll. U mhuwiex biżżejjed illi nirringrazzja biss il-volontira, għaliex anki l-maħbubin tagħhom taw parti siwja f'dan il-proġett. Qed nara qudiemi lil Brian Attard, il mhux biss il-mara tiegħu offrit il-ħin tagħha għal din il-kawża, issa anki hu ġentilment offra li sponsorjana b'dawn il-pjanti sbieħ li għandna mill-ħanut tiegħu. U mhux hekk biss, talli wkoll offra ġentilment illi jgħinna finanzjarjament. Brian, inti parti żgħira mill-katina tagħna, parti żgħira iżda utli u importanti ħafna. Grazzi, Brian. Allura damet l-isptar, nan. Ta' skulli damet. Kienet kisret saqajja u wiċċa kien ġie għaċċomu. Imma x'taħsbu li ġara meta din mara ħarġet mill-isptar. U mhux is-soltu nan. La Pepo spiċċa l-qorti. Naqsekku. Tal-waqt tibdew tivvintawhom intom l-istejjer tal-La Pepo. Mela simgħu di. Malli l-La Pepo tfaċċa fil-qorti u daħal il-maġistrat fl-awla għarfu lil-La Pepo u qallu La Pep, inta ġejt qudiemi, avukata għandek? Le, sinju, jina niddefendi li l-nifsi. Nejduha, Alla ħares il-La Pepo kellu jtella avukat kull darba li jitla l-qorti. Insomma, inti akkużat, għallu l-maġistrat, illi tajjart il-din il-mara. Iva, sur maġistrat, jista' jkun. U ksirti la saqajja, jista' jkun sur maġistrat. Meta inti kont għaddej fuq ir-rota. Le, stenda xej waħda, sur maġistrat. Naħseb illi għandek sbalta, naħseb mhux jien kont, għax jiena naħseb li innoċenti u nista' nitlaq lem. Xiġifieri, għallu il-maġistrat. Għaliex jiena ma kontx għaddej fuq rota, imma jien kont għaddej fuq żewġ roti. Fjona! Trin, bil-mod, safxa ta' tajtni. Skużani, mhux għax ridt, ma weġġajt xux. Isma' Ħanajtlek Drin, m'għandix flus. Le, l-lum biex imur nixtru ħobza ma ntawwara vera. Mhux se titħaqbija mal-ajrta, ejja muru ħallik nikwieta. Please vera l-ħobza. Kelli flus fuq illum imma biex taxxaqa moħħi żurżija u l-buttal qazzet imtaqqab. Dejjem ngħid ħanħitu u dejjem ninsa. Mhux l-ewwel darba li smajta din l-iskubża. Forsi vera skuża, ma llum vera biex imur nixtru ħobza. Issa mmur ma ntawwara u nerġa' niġi biha. Għandek 150, bizzejiet. Bizzejiet, mawx għalik. Nerġaq tajta ħażina.
Ara, Manuel, iqaf ftit ta' se tispiċċa tweġġa ta' taħħa iqaf. Sabbi li qed tinkwila. Jekk għandha xi ħaġa mmut qabelha ħanajdlek. U inti għadha qasbis marreta t-test u diġà taf x'għandha, mel inti l-ħaslok il-professur. Issa dik mhux oħra. Taf li t-tifla kienet taf bil-mammogram li ma ġiġ tgħid. U fl-aħħar mill-aħħar mhux xorta kont sassir taf. Niddubita. Kultant narhom ishom konfaffa waħda kontrija. Li ma jgħidu li b'xejn. U ħanejdlek jien bħalhom kont nagħmel da ma kont ngħidlek xejn. Intu koll? U daw mhux bħażen jagħmlu jaħseb daw għax jibżgħulek għal saħtek għax jarawk tinkwieta. U iwa vera. Immet mhux taqsi taf kemm hawn narfien fuq daw l-affarijiet illum. Allura b'daqshekk. Jien mhux l-ewwel darba li ħassejtu ġeħaw jew ġeħaw mhux xorta għadni. Minn fummok l-alla ġejni ħasra. Issa l-lejla tara kif isserraħ rasek. Ma t-tifla sejra hi. Ma jridunix magħhom lili hej. Allura b'daqshekk, forsi jridu jmorru jieħdu kafe fl-imkien għal-kwiet joqogħdu jitkellmu fuq dawn l-affarijiet tan-nisa. Daw mhux hekk magħmulin. U toħodix bil-kbira biex jagħmluha u jien id-dar hemm nistenna isni ruħ mitlufa. Hoj! Toħodix drawa dita? U hija tħabbilx rasek my friend, tista' nħassek darb'oħra. Ħa, tara kif xajta. Issa hija kura qudiem narak. U le di għalek tartar tissawx. Inti, jaqgħu ma m'għatikx flus. U mela ma tinix tal-pensjoni u hekk hux. Allura tħobbok mela? Iva ta' kemm. Meta mmorna l-isptar ġieli tkun kalma u filli taqbad tajja titwerzaq miegħi. Ikollhom jiġu n-nurses biex iżommuha. U ħejjin imbagħad taqbiżlek, jien xalla bibi laqwa li mmur l-flus u tagħmel hi. Ma dri, ma naħsibx li sew hekk toħdilha l-flus. U x'tan bihom jisabel hemm ġew. Allura l-flus li jkollok ma jservukx. U jiservu l-aktar bis-sigaretti, tiru l-flus hux. Tbejjibx inti ju. Mela mhux hekk, issa niġu ngħidlek tikolx lilek ta'. Ħanikkoppa. Iskemm niekol jien l-iktar issa. U għajja Fjona, don't worry. Be happy. Sma liħor, happy. Irdu jħalluk happy l-ewwel in-nies, dri. U inti Fjona qalbi jekk tħossok ħażin kemm taqbad u xiex. U għajja kamon Fjona tafx għandek tagħmel jekk tħossok dawn. Tgħidlix li ta' xinġi li jkolli jabtit naqbeż bid-dweq li jkolli. U x'nagħmel? Ara minnaw. Tajx qalbek minna donna kux. Unkallima biss, konta. Mela nisma jkellmux in-nies. Ejja, drin nimxi bil-mod, ħalija bekwieta. U hija okej menċi l-ex, ara nisejja. Ma millek xejn fjonux. Xirrajni ħadna ħjar uħoġu kelmu. Le, don't worry, Kri. Ta' dem, ma' kun għajġri fit-toroq. Jekk idejqek għajdinna fjon, unċan pulizija. Kulħadd raħaw issa ta'. Dan għajnuna għandu bżonn. X'nagħmlu aħna morru bil-mod? Jien lejlhom biss għandi ġinta. X'kont nagħmel mingħajr Ġewżefin jien meta mit missieri. Hi reġettatni l-ħajja. U l-ebda professur ma kien jirnexxilu jfejjaqni ħanejlek. Għax meta tkun tħobb ta' vera jkollok ħajtek mimlija ġin. Imma dbati ġbin ta' dbati. Għax meta jaqbad jittanta ma tkun tista' twaqfu b'xejn ħanejlek. Fit-tajjeb u fil-ħażin. Dik il-weda ma minniex għal xejn Manuel ma tażżewwiġna.
Jien kollox lest nagħmel għall-familja ġin. Kollox. Imma dik il-ħaġa li nkun qed nistenna aħbar li ma nafx x'inhi, dik ma niflaħiex. Jgħidu li l-istennija tal-mewt hija jar mill-mewt innifisux veru. U dik verità sakrosanta ħanejlek. Bħalissa kull minuta qed nara eternità. Nifmek, jew nipprova nifmek Manuel. Mek hemm problema, titteffaċċja, mhux toqgħod tinkwita fuqha. Dik iċ-ċuċata ġin. M'hemmx niffaċċja, ma nafx il-problema x'laqqas it-tabib ma jrid jgħidli. Mowru qed taħlef bih u ġiblu rispett. Issa t-tabib x'jridu jgħidlek. It-tabib ideh marbuta ma jistax jgħidlek li jrid. Immissa meta jkollok kollox iswed fuq l-abjad, kun taf l-affarijiet kif huma. Il-possibilità li hemm xi ħaġa tqattani minn ġewwa qiegħda. Il-ħajja mimlija possibilitajiet Manuel. Imma l-problemi irridu niġġildulhom bil-kuraġġ. Mhux noqogħdu nivvintawhom u noħolqu problemi oħra. Ma nafx. Għajjejt naħseb. Ara ħanċempel it-tifla ħanna rekkux kollu sewa l-lejla. U ħallija, mela dik xi tifla żgħira. Forsi qiegħda mal-boyfriend. U le dik ma ħabibita tkun bħalissa. U x'ħabiba, ara, isma' minni. Aqbad u mur imxi mixja ħadderri. U għajja ħankomplu ġejna x'ħan ispiċċaw mal-lestuqat. Monk mur imxi mixja u ħalli fidejja hawnhekk, tinkwetax, mu. Mietet, mhux sendu. Karta ġebla jew inqas. Karta ġebla jew inqas. Karta ġebla jew inqas. Tagħmlux daqshekk storbju, please. Sa fejna fina għattilkom biex ma tagħmlu storbju. Ħudu nant il-nannu. Jarħallen jom għantum mibrajja ħasra. Ma kif dejqu għaw. Le għaw irridhom taħt għajnejja. Għanem, ħejma mux iklu għomlok. Jisnaqat maħallejn jom hemm ukoll. Ejja nkomplu għax daqt jiġu l-awdituri suppost. Iwa, mill-li rajna kollox update taw sissa. Profit dossajnieħ? Iva. U l-invoices? Kollox okej. Bilħaq kontet naħseb. Fil-forkas bista semmilhom li se tiftaħaw deġint. Le dik bejnietna, ma nitkellmu xejn fuqha. Segreta l-biċċa. Bħalli kieku mhux qatt tikabbar il-business. Rrid nipprova Ingrid l-ewwel. Qabel ma nkun ċert, mhux se ngħid xejn ma ħadtux. Saħalnini ħanilab Subway Surfers. Fejn hu t-tablet tiegħi? Tgħidlix li tliftu Jace. Qiegħed barra fejn Pawlu u Doris. Mela mur ġibu mala Isa. Le tiċċaqlax, imbagħad inġibuh wara, ħallestulu. Nifhem mur ġibu Braj. Biex joqgħod itellifon hemm ħafna nies illum hemm barra. Mhux itellifon, mhux ġiex minuti kollox mur Jace. Le, inġibuh wara, tlek ibqgħu. Ċinu jtika. Ma kif li inti tikkontradixxini fuq kollox? It-tablet inġibuh wara, mhuwiex tifel żgħir, irid jitgħallem jistenna. Meta għandu għalfejn jistenna iva, ma naħsibx li din hija xi ħaġa li għandu għalfejn jistenna li għalaqqas. Hemm se joqgħod u daqshekk. U ejja dadi, ħallini mmur inġibu t-tablet. ħalli ħimmur għaliha xoqgħod jeqret. Inti ndaħal. Mhux ver toqgħod toħod li rasi kull darba. Fu biżejjed! Fejn se tkun qegħdin, Jekk tagħmlu hekk kant innannu hawnhekk le fimtu? U jekk se tibqgħu tagħmlu l-istorbju, it-tablet mhux sa tarawhom għal-ġimgħa tgħid fimtu?
U kuku stess fjon, li teqpa miegħu wara da kollu li għamel. Isma', u telef ta' wara kollox. U taf xejdu, li l-imbit isirħal, mhux il-ħalli sir imbit. Mhux jien ġibtom hawn braj. X'tittom jagħmlu żewġ tfal hawnhekk joqgħdu sam żewġ soldati jew? Ma tlekx biex naħmu ammontom millum. Ma forsi jien brittom ikunu għaw. Sinjura, tistgħu titlu. X'minna li qed tagħmel żibel? Lejja ħasra konna nilagħbu bil-ballu. Nilab li kemm tagħti ġo switchek int. Le ma mitlu xi biss bissejtu. Ismani. Inti qiegħed kemm il-qaħbex titu ma tifha ħalli kwiet fimt? Sa fejna fienu jekk minix sejjer żball, forsi qed nitfixkel. Xi darba xi ħadd qalli li mhux ipokrita u ma jħallix kollox għaddej. Hemmhekk xogħol inkun. Ma nistax inġorr il-problemi tiegħi tad-dar. Jekk niftakar sew, fl-anniversarju tagħna tuli dal-klim. Il-5 anniversarju tagħna. Ara hemmhekk iva hemmhekk inġibuhom il-problemi. Ara lis-Sur George. Lis-Sur George nitbismulu. Grammy ġie miġġub lilkom b'xewqa tajba ta' SMS Insurance u Duracell.